Il-qorti tal-appell ċaħdet l-appell minn Stewart Healthcare u konfermat is-sentenza tal-ewwel qorti dwar il-konċessjoni ta' 3 starijiet wara s-sentenza tal-ewwel qorti fil-bidu din is-sena fejn anke Stewart kienet iddeċidiet li tabbanduna l-operat tal-istarijiet, il-gvern kien daħal b'mod immedjat biex jopera l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, l-Isptar San Luqa u l-Isptar Kering Grek permezz tal-awtoritajiet tas-saħħa. Dan kien importanti biex ingħata serħan il-moħħ lill-impjegati li x-xogħol kien garantit waqt li ngħatat ukoll assigurazzjoni li ċittadini, inkluż li l-pazjenti se jibqgħu jirċievu servizz tas-saħħa ta' livell li pajjiżna u magħruf għalih. Sanettant la darba issa ġie mixħud ukoll l-appell li kien imdaħħal il-kuntratti marbutin mal-konċessjoni ta' 3 sptarijiet ġew annullati b'mod definittiv. Bekk il-qorti qed tikkonferma l-ordni biex dawn l-istarijiet jiġu irritornati lill-Gvern minn Vitals Global Healthcare u Stewart Healthcare. Għaldaqstant ċaħdet l-argumenti ta' Stewart li kienet appellat mid-deċiżjonijiet u laqet l-argument dwar ħlas tal-ispejjeż f'din il-kawża. Il-qorti tal-appell innutat kif l-annullar tal-kuntratti qed isir minħabba li Stewarts u Vitals ma onorawx l-obbligi tagħhom. Il-qorti kienet qalet li meta kien evidenti li l-kumpanija fdata bl-istarijiet ma kienx qed tissodisfa l-obbligi tagħha, il-gvern ta' aktar żmien biex Stewart u aktar qabel Vitals jagħmlu dak mistenni minnhom. Madankollu minkejja din l-estensjoni, il-kumpaniji fdati bl-istarijiet xorta ma onorawx l-obbligi tagħhom. Sanettant fi stqarrija l-gvern innota li ma stennix is-sentenza tal-appell biex jieħu kontroll tal-istarijiet. Fil-fatt fil-21 ta' Marzu li għadda, il-gvern kien informa lil Stewart li kien qed jagħmel kontroll step-in u f'April ħafideħ l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, l-Isptar Kering Grek u l-Isptar San Luqa. Il-gvern kien għamilha ċara li meta ħafideħ il-kontroll tal-istarijiet dan sar bil-kundizzjonijiet tiegħu u allura issa ilu għal diversi xhur li ħa kontroll ta' dawn l-istarijiet u beda jieħu u jimplementa numru ta' inizjattivi. Il-gvern fakkar li fl-aħħar xhur beda arbitraġġ internazzjonali quddiem l-International Chamber of Commerce u fl-14 ta' April il-gvern rebaħ l-ewwel stadju tal-proċeduri. Il-gvern saħaq li f'kull proċedura se jibqa' jħares l-interess nazzjonali minn kull aspett, inkluż dak finanzjarju. Il-gvern fakkar ukoll li f'rikors li kien ressaq talab lil qorti biex l-appell jinstema b'urġenza fl-interess pubbliku u fl-interess nazzjonali. Dan fil-waqt li l-gvern ma appellax mis-sentenza tal-ewwel qorti u wieġeb b'impenn għar-rikorsi ta' Stewart. Fil-fatt il-gvern ressaq mal-10 atti ġudizzjarji kontra it-tarbit ta' Stewart. Il-gvern tem jgħid li se jibqa' jimplementa viżjoni politika b'saħħitha fis-settur tas-saħħa li tiffoka dwar il-ħtiġijiet taċ-ċittadini Maltin u Għawċin.